Il-ħarsien tal-annimali f'Malta se jieħu spinta ġdida b'investiment sostanzjali ta' 6.5 miljun euro biex jinħoloq ċentru nazzjonali ġdid li joffri il-kura, ir-riabilitazzjoni u opportunitajiet ta' adozzjoni għall-annimali. Iċ-ċentru se jinbena fis-Siġġiewi f'ambjent meqjus aktar adattat għall-benesseri tal-annimali u għall-operat ta' kuljum. Il-proġett qed jitqies bħala risposta diretta għal pressjoni dejjem tikber fuq il-faċilitajiet eżistenti tad-Direttorat tal-Ħarsien tal-annimali. Il-faċilità l-ġdida mhux se tkun limitata biss għal kennijiet tradizzjonali, iżda se jinkludi spazji apposta għal klieb, il-qtatis, iż-żwiemel u annimali oħrajn, flimkien ma' żoni ta' terapija assistita, ċentru edukattiv u spazji miftuħa għal pubbliku biex jiżdied l-arfin dwar ir-responsabilità lejn l-annimali. Minn barra hekk għandu wkoll lan li joħloq sistema aktar sostenibbli fit-tul fejn il-ġestjoni ta' kuljum tkun fdata lill-NGOs li għandhom esperjenza diretta fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali. Il-Ministru responsabbli Anton Refalo sostna li dan il-proġett u investiment konkret fil-benesseri tal-annimali u pass importanti lejn sistema aktar moderna u umana. Iċ-ċentru nazzjonali tar-rehoming illi huwa ppjanat li jinbena s-Siġġiewi irrid ngħid li huwa kemm miżura tal-budget kif ukoll wiegħda elettorali. Il-Gvern se jonfoq mhux inqas minn 6 miljun euro sabiex jinbena dan iċ-ċentru. Għalina dan iċ-ċentru mhuwiex biss investiment imma huwa aktar minn hekk. Huwa l-post fejn qegħdin nagħtu aktar valur lill-benessere tal-annimali tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd qalet li l-annimali salvati jew abbandonati se jingħataw kura aħjar u aktar opportunitajiet ta' adozzjoni, filwaqt li saħqet fuq l-importanza tal-kollaborazzjoni mal-għaqdiet volontarji. Il-proġett tar-rehoming huwa proġett tal-qalbi ħafna, naħseb huwa wieħed mill-legat tagħna bħala gvern illi se nkunu qegħdin nimplementaw anke favur il-ħarsien tal-annimali. Hawnhekk qed nitkellmu fuq investiment aktar minn 6 miljun euro biex inkomplu nimirħu fejn jidħol il-welfare tal-annimali tagħna. Huwa proġett li se nkunu qegħdin nagħmlu anke b'kollaborazzjoni mal-NGOs li fih ħanaraw illi konna żona maqsuma għal diversi annimali.